Jiena Joe Kitkuti nsellmilkom eżis semmija għal dawn il-programmi ta' Marċi Funebri li tismagħhom biss matul dawn iż-żmien eżies u sbieħ tas-sena. Il-gażin tas-soċjetà tagħna 12 Mej din is-sena ma jistax jistidinkom tiġu tgawdu l-banda tagħna ddoq dawn il-Marċi Funebri fis-sala tal-gażin u anke biswit il-gażin nhar il-ġimgħa l-kbira. Għax din l-pandemija kiefra li ssira magħna għal fuq minn sena ħarbtet lil kulħadd. U niżlitna letteralment tal-kubtejna. Lanqas nistgħu ngawdu l-funzjoni sbieħ li konna mdorrin bihom fil-Knisja li tkun miksija bid-damask iswed b'sinjal ta' luttu għal passjoni u l-mewt tal-Imgħallem Divin tagħna Sidna Ġesu Kristu. Dan ir-randan lanqas nistgħu nisemgħu lil banda tagħna ddoq xi setta marċi funebri waqt il-proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira għax dina ma tistax toħroġ mill-Knisja. Imma tal-lanqas permess tat-teknoloġija minn ġewwa djarkom qed inwasslulkom xorta waħda qatt ta' marċi funebri miktuba minn diversi kompożituri uħud minnhom mir-raħal tagħna stess. Huwa onur kbir għalija li ħankun qed nippreżenta dawn il-programmi ta' marċi funebri viżwalment illi bla dubju għandhom jgħinunkom biex tidħlu fl-ispirtu ta' dawn il-ġranet eżies. Nemmen illi ħafna minnkom tesponu fi djarkom bħalma nagħmel jien ukoll xi statwi sbieħ li jfakruna fid-tbatijiet li għadda minnhom l-Imgħallem tagħna Ġesu minn xejn daħal fil-ġnien tal-Ġessemani biex jitlob mad-dixxipli tiegħu sa ma spiċċa minn xhur fuq l-ewda tas-salib bejn żewġ ħallelin. Jalla waqt li tkunu qed tisimgħu dawn il-marċi sbieħ funebri iġibu qudiem għajnejkom il-passjoni ta' Ġesu u titkebsu bl-imħabba veru u sinċira lejn Ġesu Redentur li rrid jitabba bin-nuqqasijiet tagħna biex jeħlisna mill-ktajjen tax-xitan u jiftħilna l-bibien tal-ġenna u beda jifdina mid-dnubietna. Qabel ma nsemmalkom l-ewwel marċ funebri mill-banda 12 Mej, nixtieq ngħidilkom li l-marċi li ħaneżemmu issa se noħodhom mis-CD li kienet irrekordjat il-banda 12 Mej fl-2005. L-ewwel marċ funebri Mater Dolorosa, kompożizzjoni tas-Sur Mas Vincenzo Ċappara.
ħan nisimgħu marċ funebri ieħor. Il-marċ jismu lill-Missierju s-Surmas Gianni Vella, kompożizzjoni tas-Surmas il-Professur Joseph Vella.
Għadna kif smajna dak il-marġ funebri li jismu l-missieru s-surmast Gianni Vella, kompożizzjoni ta' surmast il-professur Joseph Vella. Il-marġ funebri li ħan nisimgħu issa jismu Father is No More, kompożizzjoni ta' missier il-banda 12 May Maestro Amanti Għattart.
Għadna kif smajna dak il-marġ funebri li jismu Father is no more, kompożizzjoni tas-Sur Mastamanti għat-tard. Ħan nisimgħu il-marġ funebri ieħor. Il-marġ jismu Tsunami 2004, kompożizzjoni u direzzjoni tas-Sur Mast Herman Farrugia Franz.
Imma kan kif smajna il-Marċ Funebri Tsunami 2004 kompetizzjoni direzzjoni tas-sur Masħen minn Farrugia Franz. Infakkarkom li bħalissa qed isimgħu set ta' Marċ Funebri illi l-banda Twift May kienet irrekordjat fis-sena tal-2005. Se nkompli nsemmalkom iktar Marċ Funebri. Il-Marċ Funebri li ħan nisemmu issa jismu La Voce del Redentore, kompetizzjoni tas-sur Mast Carlo Diacono.
Għadna kif smajna dak il-marġ funebri li kiesmu la voce del Redentore kompożizzjoni tas Sur Mascarlo Diacono. Ħan nisimgħu marġ funebri ieħor. Il-marġ ismu Vers la Calver, kompożizzjoni tas Sur Mast Giuseppe Stivala.
Għad kif smajna dak il-maġ funebri li kizmu vers legal ver, kompożizzjoni tas-surmast Giuseppe Stivala. Maġ funebri ieħor li ħanisemmu issa jismu Cordolio, kompożizzjoni din id-darba tas-surmast Antonio Meruzzi.
għadni kif smajna dak il-marġ funebri li kiesmu Kordolju, kompożizzjoni ta' Sur Mast Antonio Meruzzi. Wasalna fit-tmiem ta' dan il-programm nittama illi l-għażla tal-marġi funebri li kellha preparata għalikom u llum oġbitkom sakemm nerġgħu niltaqgħu saħħa lil kulħadd minn għandi ġew Ketkuti. Se nagħlqu dan il-programm ta' marġi funebri u l-aħħar marġ funebri li se nisemgħu issa jismu Una lacrima sulla tomba di mia madre, kompożizzjoni tas Sur Mast Amadeo Vella.